Fil-jiem li għaddew persuni ta' fiduċja tal-Prim Ministru kienu qegħdin jippruvaw iħajru lil ġurnalisti f'midja importanti biex jippubblikaw korrespondenza privata bejn il-kap tal-Oppożizzjoni u l-ġurnalista tal-RTK Sabrina Ġus. Imma l-midja li ġiet avviċinata ddeċidew li ma jużawx din il-korrespondenza għaliex der ċar li nkisbet b'mod illegali u issa spiċċat f'idejn il-mezzi tax-xandir tal-partit tal-Prim Ministru. Fil-Parlament, Joseph Muscat talab l-Speaker biex jinvestiga dan il-każ bl-akbar serjetà. Dan l-ispjunaġġ u hacking sar fil-konfront tiegħi bħala kap tal-Oppożizzjoni, jew fil-konfront ta' ġurnalista, jew fuq it-tnelli aħna. Din l-informazzjoni li nkisbet bi spjunaġġ illum tinsab fih dan u f'idejn il-Partit tal-Prim Ministru. Fir-Renju Unit u f'pajjiżi oħra, każijiet bħal dawn waslu għal riżenji ta' dawk kollha li kienu involuti lew kienu jafu b'attività illeċita bħal din. Joseph Muscat qal li fl-email tiegħu huwa inkoraġġixxa lill-ġurnalista biex tapplika għal kull post tax-xogħol anke f'The Times u l-PBS. U mhux kif ridu jagħtu l-impressjoni l-Partit tal-Prim Ministru illi tax jifhem li Joseph Muscat prova jdaħħal lil din il-persuna taħdem f'dawn il-postijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni fakkar kif dan il-każ qed isir f'kuntest meta fl-istess leġislatura diġà kien hemm każ fejn intilfu eluf ta' passwords minn emails ta' persuni li jinsabu fuq is-sistema tal-Gvern. Qiegħed isir ukoll meta kien hemm xhieda fil-qorti fejn ġew żvelati rekords mediċi ta' persuna li kienet kritikat lill-Partit tal-Prim Ministru u wara sar magħruf li dik l-informazzjoni kienet offruta qabel lill-ġurnalisti mis-Segretarju Privat tal-Prim Ministru Edgar Galjakurmi. Il-każ qiegħed isir ukoll meta Evarist Bartolo u Jeffrey Pullicino Orlando irrapportaw is-suspett li kien qed isir spjunat fuqhom u li telefonata bejniethom kienet qed tkun ittappjata. U dan il-każ qiegħed isir ukoll meta eks imħallef ikkonkluda li ma jistax jeskludi li l-Pulizija ħaffet il-proċeduri kontra persuna privata fil-każ Engerer sempliċement għax kien telaq lill-Partit tal-Prim Ministru. Id-demokrazija b'dal pajjiż qed titnaqqar. Huwa ċar li f'pajjiżna u ngħidu b'responsabilità aw ġew f'pajjiżna jeżisti servizz sigriet parallel li qed jispjuna fuq iċ-ċittadini privati, ġurnalisti u politiċi biex jipprova jżommhom milli jagħmlu xogħolhom jew biex jirrikatthom. Jien se nagħti twissija ċara sur President. Lilna ħadd mhu ħajbeżżana jew jżommna milli nagħmlu xogħol.